Il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta se jkun qed ineħħi mit-toroq tal-Belt Kapitali il-vetturi kbar li jduru biex jiġbru l-iskart. Minflok sar investiment biex jibdew jintużaw trakkijiet żgħar li jiġbru l-iskart. Dan bl-iskop li l-ambjent tal-lokal ikun aħjar għal kulħadd, kemm ma' residenti kif ukoll għal min jidħol sal-Belt Valletta. Aktar u aktar hekk kif il-Belt Kapitali is-sit storiku dinji. Id-dettalji nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mis-sindku tal-lokal Alexej Dingli kif ukoll mis-segretarju parlamentari Deo De Battista. Is-sindku spjega kif dawn il-vetturi żgħar se jintużaw fiż-żoni residenzjali fil-Belt Valletta. Għandna naħdmu għal dawn l-aħħar xhur, l-iskop tagħna hija ovvjament biex aħna nbidlu il-sistema tal-iskart ġewwa l-belt, però biex dan se jseħħ kien hemm bżonn ta' tibdil fil-liġi. U fil-fatt għalhekk wasalna issa proprju ma' din il-legal notice. Il-legal notice ħadbiddel il-mod ta' kif jinġabar l-iskart minn ġol Belt Valletta. Hemm l-element tal-ċentru kummerċjali fejn fiċ-ċentru kummerċjali ħejntużaw dawn il-vetturi żgħar, jiġifieri mhux se naraw iktar skemels kbar min-naħa tal-Kunsill jew min-naħa tal-Gvern li jaħdmu fiċ-ċentru kummerċjali, u mbagħad fil-parti residenzjali hemmhekk ħejntużaw skemels miż-żgħar. Imur proprju fil-periferija tal-belt, ġie barra swar tal-belt u hemmhekk ħajkun hemm l-iskemel il-kbir u jitfa' l-iskart proprju ġu dak l-iskemel. Is-sindku Alexej Dingli qal anke li biex dan il-proġett jirnexxi jistenna l-kollaborazzjoni ta' residenti u anke tal-attività kummerċjali li jimxu mal-ħinijiet tal-ġbir tal-iskart li se jitħabbru il qudiem. Kunsill qed jinvesti ħafna mill-flus tiegħu, biżżejjed ngħidlek l-iktar minn nofs il-flus li jkollu l-Kunsill imur proprju għat-tindif tal-belt. Ġifieri jekk in-nies kemm ir-residenti kif ukoll l-element kummerċjali kif ukoll il-viżitaturi tal-belt jgħinuna proprju biex nżommu l-belt nadifa, nkunu qed jgħinu wkoll il-Kunsill proprju biex nilħqu dan l-an f'din is-sena tant importanti manka fis-snin ta' wara wkoll. Il-vetturi li se jintużaw huma konformi mal-avviż legali li se jidħol fis-seħħ fil-ġimgħat li ġejjin b'kollaborazzjoni mal-Cleansing Department.